Din hija Malta tiegħi, għal din Malta tagħna l-Partit Nazzjonalista għandu aġenda ekoloġika ambjentali fejn tingħata priorità flimkien ma' sostenibilità u l-kwalità tal-ħajja. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia f'artikli fuq it-Times of Malta kif qal li ftit tal-jemilu l-Kamra tal-Psikologi ta' Malta u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ħaddiema Soċjali ikkwotaw riċerka xjentifika li tafferma l-effett fitalizzanti tan-natura fuq in-nies f'termini ta' saħħa fiżika, mentali u l-benesseri soċjali. Tenna li s-sejbiet ta' riċerka bħal dawn qed jiġu mtennija minn numru dejjem jikber ta' attivisti u residenti li huma diżillużi bid-deċiżjonijiet ta' politika li qed tqatta' mijiet ta' siġar. Adrian D'Elia qal il-protesta f'Ħattart kienet eżempju sabiħ ta' kif in-nies jixtiequ jagħmlu l-parti tagħhom biex iħarsu l-ambjent. Huma spontanjament esprimew ir-rabja tagħhom kontra t-tifqih ta' 500 siġra u telf ta' 49 metru kwadru ta' art agrikola għal proġett li ma kkunsidrax alternattivi sostenibbli. Huwa qal li meta n-nies jieħdu tali azzjoni mingħajr id-diktat politiku iniżżel it-tama dwar it-tħassib dejjem jikber għall-ambjent li jipprovdi aspetti essenzjali tal-wirt nazzjonali tagħna u tal-ġid komuni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li stħarriġ dwar il-valur soċjali xjentifiku juri tħassib ambjentali li huwa kwistjoni ewlenija, kwistjoni li l-kol kemm aħna nesperjenzaw kemm jekk permezz ta' mart respiratorju, tniġġis, tibdil fil-klima jew kontribuzzjoni waħda għal ħajja aħjar. Adrian D'Elia sostna li l-Partit Nazzjonalista huwa determinat li jġib tama li twassal il-bidla l-aħjar. Jemmel il-poplu Malti jaf jaddotta metodi li jħarsu l-ambjent. L-tfal u żgħażagħ Maltin huma konxi li l-ambjent huwa tagħhom u li jridu jsalvawh u jiġġieldu għalih. Huwa qal li jemmel li s-soċjetà Maltija in ġenerali u s-soċjetà ċivili b'mod partikolari jinsabu passi aktar il-qudiem mill-politiku ta' Malta fejn jidħol l-ambjent. Huwa qal li bħala oppożizzjoni pożittiva u kostruttiva qed tinbena strateġija ekoloġika sostenibbli bbażata fuq l-evidenza. Aħna qed nisimgħu b'mod attiv lin-nies ta' reta tajba, esperti, attivisti u residenti. Mill-ġdid, Adrian D'Elia qal li l-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni lest li jgħin biex jitħares il-ġid komuni ta' Malta u wara kollox jinsab determinat li jiskura s-sostenibilità u li jġib il-bidla meħtieġa.